Nista'milkom ħbieb għal programmi oħor hemm miktub programm fejn fih qed niddiskutu littra li l-Apostlu Pawlu kiteb lil Galatin. Wasalna fil-fatt kapitlu 3 vers 11 u biex insemmu malajr qed nistudjaw ittra li Pawlu kiteb lil dawk in-nies li wassallhom il-bxarat tajba jiġifieri wassallhom il-messaġġ ta' salvazzjoni permezz tal-grazzja imma wara li xandrilhom u ġew nies minn knejjes hekk imsejħa messjaniċi, knisja li fil-fatt kien imexxi ġarbuhom mulej u kienu qed jgħalmu lil dawn in-nies differenti u kienu qed jgħidulhom lil dawn in-nies li jridu jagħmlu ċertu ritwali, jridu jagħmlu ċirkunċiżjoni, jridu jżommu ċerti affarijiet biex ikunu jistgħu isalvaw. U Pawlu qed jitbilhom u qed jgħidilhom ma min ħallejtu jamikom b'dan it-talim. Mela t-talim li tajtkom jien ma kienx biżżejjed biex tifhmu s-salvazzjoni permezz tal-grazzja. U fil-fatt ninnutaw li Pawlu qed jgħid isma' biex xogħol tal-liġi ħadd ma jista' jsalva daħan nidħlu aktar fil-fond il-qudiem fil-programmi li jmiss. Imma f'dan il-programm wasalna fil-punt fejn Pawlu qed jgħidilhom isma' biex xogħlijiet ħadd ma jista' jired is-saltna talla, ħadd ma jista' jidħol is-saltna talla, ħadd ma jista' jgħaddi għall-ħajja ta' dejjem. U fil-fatt konna wasalna Galatin kapitlu 3 vers 10 fejn kien qed jgħid hekk ara. Imma dawk kollha li jgħixu bil-opri tal-liġi huma taħt is-saħta. Għax hemm miktub misħut kull min ma joqgħodx għal ħwejjeġ kollha li hemm imniżla fil-ktieb tal-liġi u ma jagħmilhomx. Mela innutaw, jew hekk Pawlu qed jirreferi mhux biss issa għat-talim li kienu qed iġibu dawn in-nies il-lut illi kienu qed jgħidu tridu tagħmlu ċerti affarijiet biex issalvaw, imma qed jirreferi wkoll anke għat-Tora. Għaliex għax inti it-Tora ma żommix biex takkwista s-salvazzjoni, it-Tora takkwista tobdija, it-Tora timxi warajha u ssegwiha bħala sinjal ta' ubbidjenza lejn Alla. Dan nitkellmu kollha nitkellmu fuqhom dal-affarijiet ta' imma rridu nibnu vers wara vers u allura biex inkomplu il-programm tal-lum ejja ħalli ngħaddu issa wkoll l-vers 11. Ma ninsewx illi vers 10 Pawlu qed jgħid nisma' ħadd ma jista' jsalva permezz ta' dak li jagħmel Kristu biss żamm il-liġi sħiħa, aħna ma nistgħux inżommu l-liġi sħiħa u allura jekk ħanprovaw nżommu l-liġi biex ngħaddu s-salvazzjoni qatt mhu ser jirnexxielna. U allura ifisser li għandna bżonn Messija. Dak li qed jgħid Pawlu f'din ittra li għandna bżonn Messija biex isalvana għax aħna permezz ta' dak li nagħmlu ma nistgħux insalvaw lil nafusna. Araw x'jgħid vers 11, kapitlu 3 vers 11. U l-ħadd permezz tal-liġi mod ġustifikat quddiem għall-lejder ċar. La darba il-ġust jgħix bil-fidi. Mela qed jgħidilna ma tistax iżżomm il-liġi talla biex nalik tgħaddi għall-eternità. Ħadd mhu ġustifikat bil-liġi. U fil-fatt hawnhekk fejn ħafna idawru anke il-kliem li jgħid Pawlu. Pawlu qed jgħid isma' hawnhekk jekk inti ħadd tipprova żżomm il-liġi ma tgħaddix għall-eternità. Ħafna illum fil-Knisja hekk inħobb insejħla jien moderna Kristjana, Knisja Kristjana moderna ddawwar dan id-diskors u tipprova tgħid li min iżomm, min jimxi mal-kmandamenti isma' għodita, min jimxi mal-kmandamenti hija taħt saħta. Għala kif jista' jkun inti għandek 10 kmandamenti, Alla qed jgħidlek biex tobdihom u jekk tobdihom inti taħt saħta. Jekk dan u minnu, allura kulħadd huwa misħut għaliex ejja ħanitkellmu fuq minnu Kristjan. Inti bħala Kristjan ma tirrispettahomx l-ommok il-missierek. Jekk tirrispetta l-ommok il-missierek, inti allura misħut. Għaliex għax qed timxi mal-kelma Alla, il-kelma Alla tgħidilna biex nieħdu ħsieb biex nirrispettaw il-ġenituri tagħna. Jekk inti ma tikdibx fuq sieħbek, inti misħut. Għax il-liġi talla tidilna la tikdibx, mela jekk inti mhux qed tikdeb, qed timxi mal-liġi, mela misħut. Jekk inti m'intix tibdel il-mara jew ir-raġel tiegħek, inti misħut. Għaliex għax il-liġi talla tidilna ma tistax tibdel il-mara u r-raġel tiegħek, irid ikollok mara waħda jew raġel wieħed.
Allura jekk inti qed timxi ma' dak mandament, inti misħud. Dan mhux qed ngħidu jien, dan qed ngħid x'jgħidu dawk fil-Knisja Kristjana Moderna meta jgħidu li jekk timxi mal-liġi ta' Alla inti misħud. Jekk temmen li hemm Alla waħed biss, inti qiegħed taħt saħta. Għaliex? Għax qed tobdi fil-fatt l-ewwel kmandament, ma ninsewx. U għaliex jgħidulna hekk lilna? Li ngħidulna hekk għax aħna nżommu r-raba' kmandament. Nimxu mar-raba' kmandament u nżommu l-jum qaddis tas-Sibt. U għal ħafna aħna misħutin għax nżommu l-jum qaddis tas-Sibt. Jekk inti qed iżomm id-disa l-oħra, inti misħud bħalma jien misħud jien. Imma jiena ma nemminx li jiena misħud hija grazzja minn Alla, hija barka minn Alla li nistgħu nżommu l-jum qaddis tas-Sibt jum li Alla fih jiġi jingħaqad magħna u jtina jerġa' jġeddidilna saħħitna bħalma jġeddet is-saħħa tal-ajkla, l-ħajja tal-ajkla, bħalma jġeddet il-qawwa tal-iljun, l-istess ħaġa jagħmel fil-jum qaddis tas-Sibt il-mulej. Fil-fatt, araw x'jgħidu. Pawlu ħana naraw x'jgħid Pawlu Galatin 3 vers 12. U Galatin 3 vers 12 Pawlu qed jgħidilna hekk ara. Issa l-liġi mhix ġejja mill-fidi, imma min jagħmel dawn il-ħwejjeġ jgħix bihom. U hawnhekk qed jitkellem fuq il-liġijiet rabbiniċi li huma legalistiċi. Liġijiet li semmejna fi programm ieħor, imma kienu għafu li f'dan il-vers, anke f'dan il-kapitlu hawnhekk mhux qed jirreferi tant għat-Tora, qiegħed jitkellem fuq il-liġijiet rabbiniċi li jagħmlu l-lut. Illi qed jgħid isma' dawn l-affarijiet ma tistax tgħix bihom min jgħix bihom daw se jintelef żgur. Għaliex għax ma tistax iżommhom. Jekk irrid li jkollna il-ħajja ta' dejjem, irridu nimxu wara t-Tora ta' Alla, imma permezz ta' obbedjenza u mhux bħala mezz ta' salvazzjoni. Jekk xi ħadd iżomm il-liġi ta' Alla bħala mezz ta' salvazzjoni, ser jintelef żgur. Għaliex għax ma nistgħux inżommuha kompleta. U għalhekk nerġa' ngħid għandna Salvatur. U min jgħid li ma jagħmel ġnub, tinsewx jgħidilna l-Apostlu Ġwanni, min jgħid li ma jagħmel ġnub ikun giddieb u Kristu mhuwiex jgħix fih. Fil-fatt araw kemm importanti li inħarsu l-liġijiet fil-ktieb ta' Levitiku, ktieb illi ħanibdew nistudjaw nhar is-Sibt li ġej ġewwa Messjanik Malta, ġewwa l-Komunità Malta Messjanika, is-Sibt filgħodu fis-servizz tagħna. Levitiku kapitlu 18 vers 5 jaqrek ara. Ħarsu l-liġijiet u d-digriti tiegħi. Il-bniedem li jagħmilhom ikollu ħajja bihom jiena u il-mulej. Mela mhux talli hija saħta jekk inti timxi mal-liġi u d-digriti tal-Alla. Tant mhix saħta li Alla qed nisma' intom tkunu mberkin ikolkom il-ħajja fihom. Dak li qed jgħidilna da ma jgħidulniex biss fil-ktieb ta' Levitiku, jgħidilna wkoll fil-ktieb tal-Proverbi, jekk Minister żball kapitlu 4 versi minn 20 sa 22 fejn jgħid ibni mejjel widnejk għall-klimi, isma' x'qiegħed ngħidlek jien, qobd il-liġi tiegħi għax il-liġi tiegħi hi ħajja għal min isiba u fejqan għal min għandu bżonn il-fejqan. Ara kemm importanti li aħna ma ngħidux li l-liġi ma tixtod, hija importanti. Ħankomplu. Galatin kapitlu 3 vers 13 jaqra hekk ara. Kristu fdina mis-saħta tal-liġi billi sar u nnifsu saħta għalina għax hemm miktub misħud min ikun imdendel ma' l-ewda. Xiġifieri Kristu sar saħta għalina ifisser li Kristu ħa il-kastig minn flokna. U għalhekk Jaxua huwa biżżejjed għas-salvazzjoni tagħna. Għalhekk Pawlu qed jagħmel il-punt importanti rridu nemmnu f'Jaxua bħala s-salvatur tagħna biex inkunu nistgħu nsalvaw. Imma ma jfissirx li għax Jaxua ħal kastig issa ma nobdix il-liġi. Ma jkun qatt anzi jgħid Pawlu. Irridu nobdu il-kelma tal-Alla, irridu nimxu wara l-kelma tal-Alla, irridu nimxu wara l-liġi tal-Alla. Inkella Pawlu stess jgħidilna kif waħda mill-litri jekk neqpaw aħna nagħmlu id-dnub allura il-mewt ta' Kristu għalina ma tfisser xejn. Għax jekk inti ħateqpa' tidneb ifisser li m'intix temmen fil-grazzja tal-Alla. Ejja ħalli inkomplu. Vers 14. Biex f'Jaxua l-Messija il-barka ta' Abraham tilħaq il-ġnus kollha u biex permezz tal-fidi aħna nilqgħu il-weda tal-Ispirtu. Mela Pawlu qed jgħidilna li permezz ta' Jaxua issa id-dinja kollha tista'
is-salva u qed ngħid tista' mhux qed ngħid id-dinja kollha ser is-salva għax ħajsalvaw biss dawk li jemmnu f'Jexua l-Messija. Għalhekk qed jgħidilna permezz ta' dak li għamel Kristu min jemmen fih isalva. Imma qed jgħid ukoll li biex tirċievi l-barka t'Alla li Alla wieħed il-Abram irid ikollok anke dik il-fidi li kellu Abram. Mhux biss temmen li għandi bżonn Salvatur, imma timxi warajh u tobdih. Abram, anki Jexua stess jgħidilna, u naħseb anki nsemmuha fi xi wieħed minn dawn il-programmi. Jexua stess jgħid li Abram kien radi l-ġurnata meta Kristu miet biex ikun is-Salvatur tagħna. Imma b'daqshekk billi kien jaf li hemm Salvatur. Ma fissux li kien joqgħod jikser il-liġi, u jista' nikser il-liġi u mbagħad jaħfil li Jexua qatt mar-raġuna hekk Abraham. Anzi, għax kien jaf li hemm Salvatur, għat attent li jkun obbedjenti lejn il-liġi t'Alla. U dik hija l-fidi li aħna jrid ikollna bħala Abram, nemmnu f'Jexua bħala s-Salvatur tagħna, u għax nemmnu f'Jexua bħala s-Salvatur tagħna allura nimxu warajh u nobduh. Vers 15. Se nitkellem ta' bniedem, l-aħwa. Testament għad li jkun ta' bniedem ħadd ma jista' jwaqqgħu jew iżid miegħu kemm il-darba jkun magħmul kif imiss. U għawek qed nitkellmu li it-testament. Pawlu qed jgħid li meta bniedem jagħmel testament, dak it-testament ħadd ma jista' jibdlu ħlief minn għamlu. Tajjeb, u allura hawnhekk jaqa' l-argument kollu meta noqogħdu ngħidu isma' aħna m'aħniex taħt il-liġi, aħna l-liġi m'għandniex għalfejn nobduha, komandamenti m'għandniex għalfejn nimxu magħhom, il għaliex għax dak huwa parti mit-testament li Alla għamel ma' Abram. Allu min jimxi wara l-kelma tiegħi u jemmen f'ibn il-Messija jisalva. Se jekk hawn xi ħadd qed jibdel dak it-testament, allura qed jiżbalja għaliex għax testament ma jista' qatt jinbidel. U qed naraw li t-testament li Alla għamel mal-poplu tiegħu jgħid li dawk li jagħmlu r-rieda tiegħu jgħaddu għal ħajja ta' dejjem. U x'inhi r-rieda tiegħu? Ir-rieda tiegħu hija li jemmnu f'Jexua il-Messija u jimxu wara l-mandamenti. Dak li jrid Alla minna u ħadd ma jista' jbiddel dak it-testament għadina qiegħed anke fil-ktib tar-Revelazzjoni illi jsalvaw dawk li se jkollhom it-testimonjanza ta' Jexua imma ħajkunu qed jimxu wara l-mandamenti t'Alla wkoll. Dawk jisalvaw dawk in-nies. Ħadd ma jista' jżid jew inaqqas ma' dan it-testament. L-istess bħal testament tal-bniedem, dak li qed jgħid Pawlu ħanitkellem ta' bniedem, ħadd ma jista' jbiddel testament wara li xi ħadd ikun kitbu jew wara li jmut. Dak li qed jgħid Pawlu fil-fatt f'din l-ittra salvazzjoni permezz tal-grazzja u obbedjenza għall-kelma t'Alla u ħadd ma jista' jbiddel dan. Għax dan huwa parti mit-testament li Alla ħalla ma' Abram, għal dawk li bħal Abram għandhom il-fidi fih. Kapitlu 3 vers 16. Issa il-wedid saru lill-Abram u lin-nisel tiegħu. L-iskrittura ma tgħidx lin-nislijiet bħalli kieku kienu ħafna, iżda bħalli kieku wieħed lin-nisel tiegħek li hu Kristu. U innotaw li dan in-nisel huwa wieħed, jiġifieri mhuwiex għal kulħadd. Fi ftit kliem Pawlu qed jgħid li dan il-patt ta' ħajja eterna fis-saltna ta' Alla ingħata lill-Abram u ġie rratifikat, jiġifieri ġie iffirmat min Jexua il-Messija. Dak li għamel Jexua meta miet għalina irratifika dak il-patt li Alla kien għamel ma' Abram. Dak il-patt li Alla għamel ma' Abram ġie siġillat bil-mewt ta' Jexua il-Messija. U allura issa miet Jexua il-Messija aħna dawk li nemmnu fih aħna il-werrieta ta' dak il-patt. Imma ma tistax tbiddel xejn minn dak il-patt. Trid temmen f'Jexua l-Messija u tittimxi wara l-liġi t'Alla, titiżżomm l-10 mandamenti u qed ngħid l-10, mhux 9, ir-raba wieħed inkluż, ftakar biex iżżomm il-jum tas-Sibt qaddis. Dak għadu jgħod illum bħalma kien jgħod fi żmien Abram u anke wara. Tajjeb? Ejja ħalli inkomplu naraw. Ratifikat, jiġifieri iffirmat, maqbul u mhux mibdul. Dak li jfisser qed jgħidilna Pawlu li dan il-patt li qed isir ma' dawk li jemmnu fin-nisel li ħareġ minn Abram. U min hu dak in-nisel?
Jexua il-Messija. Il-Messija Jexua ħareġ minn Abram. Dak huwa iż-żerja li Alla isemmi. Għalhekk irridu nemmnu f'Jexua l-Messija u jkollna l-fidi ta' Abram. Nemmnu li Jexua jista' jsalvana, ġifieri m'hemm xejn li nistgħu nagħmlu biex aħna nsalvaw. Nerġa' ngħid ma jfissirx li ma tobdix il-liġi ta' Alla. Imma l-liġi ta' Alla ma tobdix biex issalva, il-liġi ta' Alla tittobdija b'ubbedjenza. Vers 17. Kapitlu 3 ta' Galatin vers 17. Jien dan ngħid liġi li ġiet 430 sena wara ma tistax tħassar patt magħmul kif imiss minn Alla b'mod li jġib fix-xejn il-weda tiegħu. Interessanti ħafna dan il-vers. Għaliex huwa interessanti dan il-vers? Għaliex Pawlu qed jgħid illi t-Torah li Alla tal il-poplu tiegħu 430 sena wara Abraham, wara li għamil patt ma' Abraham, ma jbiddel xejn minn dan il-patt. Ġifieri meta Alla tal-liġi tiegħu lill-bniedem ma qallux isma' titiżżomm din. Inkella ma tistax issalva. Le, il-fidi ġejja permezz ta' twemmin f'Jexua il-Messija. Imma l-liġi Alla tajjilna u ħanitkellmu fuqha fil-programmi li ġejjin issa meta nidħlu għall-kapitlu 4. Il-liġi qiegħda hemm biex sakemm niġu biex ngħaddu għall-eternità, biex sakemm niġu biex nirtu s-saltna u nidħlu fiha, aħna għandna xi ħaġa xi gwidana, għandna xi ħaġa xi jmexxina, għandna ħanidulu hekk għalliem, teacher, li qed jgħallimna kif irridu nimxu biex inkunu nistgħu nidħlu fil-ħajja ta' dejjem, biex inkunu nistgħu ngħaddu għall-eternità, biex inkunu nistgħu nkunu werrieta tas-saltna ta' Alla. Għalhekk huwa interessanti, ma tistax tkun kredent u toqtol, ma tistax tkun kredent u tikdeb, ma tistax tkun kredent u tqarraq bir-raġel jew bil-mara tiegħek. Allura trid timxi mal-10 mandamenti. Jekk inti temmen f'Jexua u għamilt 40 sena miżżewweġ u għamilt 40 sena taqlib għall-mara tiegħek, inti m'intix se tgħaddi għall-eternità ma jfisser xejn għax qed temmen f'Jexua ħabib ta'. L-10 mandamenti kollha titiżommhom għaliex kif jgħidġagbu l-mument li jaqgħu wieħed jaqgħu kollha. Hawnhekk fejn tidħol il-grazzja t'Alla illi kapaċi jerġa' jqajjimna minn fejn kienu waqajna u permezz tal-grazzja u l-ħniena tiegħu jaħfrilna ħtijietna. Imma ma jfissirx li nistgħu noqogħdu inkisru il-kmandamenti kull jum u nippretendu li ħanidħlu fis-saltna tas-sema tajjeb. Vers 18, kapitlu 3 vers 18. Għax jekk il-wird ġej bis-saħħa tal-liġi, mela ma jkunx bis-saħħa tal-weda, iżda kien biss bis-saħħa tal-weda li Alla tal-grazzja lill-Abram. Ma nafx qed jgħidilna Pawlu hawnhekk qed jgħidilna li kieku aħna nistgħu nsalvaw għax nobdu l-liġi, kieku ma kellux għalfejn ikun hemm salvatur, kieku m'għandux għalfejn jiġi Għaxwa, nobdu l-liġi u għandna garanzija aħna nidħlu ħanaddu għal ħajja ta' dejjem. Dak li qed jgħid f'dan il-vers Pawlu, imma aħna nafu li aħna ma nistgħux nagħmlu hekk, aħna ma nistgħux nobdu l-liġi sħiħa, dik xi ħaġa li jagħmel Jexua il-Messija biss. U għalhekk għandna bżonn lilu bħala s-Sid u s-Salvatur tagħna. Vers 19. Għalfejn il-liġi mela? Kienet żieda li saret minħabba fid-dnub, sakemm ma jkunx ġie nisel li għarieħ saret il-weda li kienet imxandra mill-anġli permezz ta' medjatur, u allura hawnhekk Pawlu qed jistaqsi l-mistoqsija. Jekk aħna mwedin is-salvazzjoni bil-grazzja permezz tal-fidi f'Jexua, għalfejn Alla tagħna l-liġi tiegħu? Ma kienx tkun biżżejjed nemmen f'Jexua u ngħaddi għall-eternità? Le, kien hemm bżonn li wkoll tingħata il-liġi. Għaliex għax il-liġi qegħdem biex turina x'inhu ħażin, dak huwa l-iskop tal-liġi. Il-liġi Alla tajjilna biex aħna nkunu nafu x'inhu ħażin u x'inhu tajjeb. U dan huwa xi ħaġa li anke l-Apostlu Pawlu jgħid fil-fatt. Jgħid li kieku ma kienitx il-liġi, jiena ma nafx id-differenza bejn it-tajjeb u l-ħażin. Kif se nkun naf jiena li jekk nisraq qed nagħmel dnub? Għax hemm liġi li tajt jekk tisraq tagħmel dnub. Kieku m'hemmx liġi tista' tisraq. U għalhekk Alla tagħna l-liġi biex turina x'inhu tajjeb u x'inhu ħażin. Huwa tajjeb li temmen f'Alla wieħed, huwa ħażin jekk temmen li hemm aktar minn Alla wieħed, huwa tajjeb li ma tagħmel statwu tqimhom, huwa ħażin jekk inti tagħmel xi statwa u tqimha.
Huwa tajjeb li tweġġaħ l-ommok u l-missierek importanti. Huwa ħażin jekk inti ma tirrispettax l-ommok u l-missierek. Huwa tajjeb ħafna u importanti li żżomm il-jum qaddis tas-sibt. Huwa ħażin jekk inti m'intix iżżomm il-jum tas-sibt qaddis. Għalhekk tajjebna l-liġi Alla biex inkunu nafu x'inhu tajjeb u x'inhu ħażin. U għax aħna ras nibsa nażlu li nagħmlu l-kontlarju bħalma qal Pawlu stess fil-fatt dak li rrid nagħmel ma nagħmlux u dak li ma rridx nagħmel nagħmlu. U ħafna hekk jagħmlu. U għalhekk hemm bżonna din il-liġi. Barra hekk qed jgħidilna Pawlu li din il-liġi ingħatat permezz tal-anġli u medjatur. Din hija idjoma prattikalment Griega, il-weda tas-salvazzjoni qed jgħidilna Pawlu hawnhekk permezz tal-anġli qed jgħidilna il-weda tas-salvazzjoni ġiet magħmula fis-sema. Mhijiex xi ħaġa li kiteb il-bniedem. Hija xi ħaġa li saret inħolqot fis-sema u seħħet permezz ta' xiex, permezz ta' medjatur. Dan huwa Jexua il-Messija. Mela da kollu il-weda tas-salvazzjoni li aħna nsalvaw bil-grazzja ġiet magħmula fis-sema. U tista' sseħħ di għaliex Jexua mieta lina huwa l-medjatur bejn il-bniedem u bejn Alla. Dak li qed jgħid f'dan il-vers Pawlu. Galatin 3 vers 20. Iżda l-medjatur mhux ta' wieħed imma Alla u wieħed. X'jiġifieri medjatur mhuwiex ta' wieħed? Jiġifieri dan il-medjatur mhux medjatur ta' Abram biss, dan il-medjatur Kristu, il-Messija, Jexua il-Messija li mitalina mdendel mal-ewda, mhux biss medjatur għal Abraham imma għall-umanità kollha, għal kull min jażel li jemmen. Imma jgħid ukoll li Alla wieħed bissem. Jiġifieri qed jgħid isma' Alla nnifsu huwa dak li niżel fuq l-art biex jibda il-weda, biex tibda seħħ il-weda li hu stess għamel ma' Abraham. Dak li qed jgħid f'dan il-vers. Qed jgħid isma' Alla ħatem u dan Alla ħa forma ta' bniedem biex seta' jmut u allura permezz tal-mewt tiegħu, permezz tad-demm li ċarċar, issa dak il-patt li jagħmel ma' Abraham seta' jibda iseħħ. Interessanti ħafna. Ejja ħalli nkomplu vers 21. Mela il-liġi kontra il-wedid ta' Alla ma jkun qatt. Għaliex kieku nagħtat il-liġi li tista' tagħti il-ħajja, allura tassew il-ġustifikazzjoni kienet tkun bis-saħħa tal-liġi. U Pawlu qed jistaqsi f'dan il-vers li nżommu il-liġi ta' Alla hija tajjeb iva, imma is-salvana li dak li qed jgħid Pawlu li nżommu l-liġi ta' Alla hija oppożizzjoni kontra il-weda tas-salvazzjoni. Jekk inti temmen li tista' ssalva għax iżżomm il-liġi ta' Alla, dana allura inti qed tmur kontra il-weda li Alla għamel li aħna nistgħu nsalvaw permezz tal-grazzja. U għax qed jgħid Pawlu hawnhekk, Pawlu stess jirrispondi din il-mistoqsija. Mela l-liġi kontra l-wedit ta' Alla, jiġifieri jekk inżommu l-liġi, allura issa ħanwaqgħu il-weda li Alla tagħmel. Ma jkun qatt għal Pawlu, ma jistax ikun. Pawlu qed jgħid li kieku tara kellha s-seta lis-salva, allura s-salvazzjoni kienet tkun permezz tax-xogħlijiet legalistiċi. Ma Pawlu qed jgħid le, ma jkun qatt. Mhuwiex dan il-fatt. Il-fatt hu li s-salvazzjoni tagħna ġejja permezz tal-mewta ta' Jexua u t-tifsira tagħha. It-tifsira tas-salvazzjoni qiegħda fil-fatt fil-mewta ta' Jexua il-Messija. U mhux għax nagħmlu għax nżommu xi kmandament, imma nerġa' ngħid u ħanaqbal insisti ma jfissirx li l-kmandamenti ma tridx iżommhom l-10 li huma. Galatin 3 vers 22. Imma l-Iskrittura xjaħtet kollox taħt id-dnub, ħalli l-weda bis-saħħa tal-liġi f'Jexua l-Messija tingħata lil dawk li jemmnu. Hawnhekk importanti l-ewwel kelma li qed jgħid, imma l-Iskrittura. X'inhi l-Iskrittura? Fuq ix qed jitkellem Pawlu. Pawlu hawnhekk qed jitkellem fuq it-Testament l-Antik. Qed jirreferi għat-Torah, qed jirreferi għal-liġi ta' Alla. U hawnhekk qed naraw allura kemm huma mqarqin dawk li jgħidu li m'għadniex taħt il-liġi, taħtna taħt il-liġi illi Pawlu qiegħed jirreferi għaliha.
xorta rridu nibduha, għalhekk qed jirreferi għaliha Pawlu, u x'qed jgħid qed l-iskrittura ġifieri il-kelma tal-Alla x'jaħtet kollox taħt id-dnub. Ifisser li l-liġi tal-Alla it-Tora qiegħda hemm biex turina li aħna midinbin. Kull meta ngħidu aħna m'għandniex għalfejn inżommu xi wieħed mill-kmandamenti, aħna qed nidinbu. Qed turina t-Tora għaliex aħna midinbin. Meta inti tgħid aħna m'għandniex għalfejn nżommu s-Sibt Qaddis qed nagħmel dnub iva għaliex għax it-Tora qed tgħidlek trid iżomm is-Sibt Qaddis. Għalhekk qiegħda liġi tal-Alla biex turina jekk hux qed nagħmlu tajjeb jew ħażin. Permezz ta' Adam tinsewx dnub daħal f'din id-dinja u l-kol mixjin lejn il-mewt ħbib tiegħi. Kollha lem mixjin. Hekk qed tgħidilna l-liġi tal-Alla jekk aħna issa meta qed ngħid fuq il-mewt jiena mhux qed nitkellem fuq l-ewwel mewta ta' dik li rridu nqumu minnha biex imbagħad ngħaddu għall-ġudizzju, u mbagħad fuq dik il-mewta qed nitkellmu li ġejja mal-ġudizzju. Li minna għandni x-xans inqumu, minn ħajmut, minn ħajnata biex imur il-bot mill-preżenza tal-Alla m'għandux ċans jerġa' jiġi biex ikun fil-preżenza tal-Alla. U hawnhekk firdu noqogħdu attenti, dak li qed turina t-Tora. Jekk m'aħniex ħanimxu ma' dik il-liġi, aħna fit-tieni mewta ser ngħaddu biex inkunu il-bot mill-preżenza tal-Alla, mhux se nkunu fil-preżenza tal-Alla. Tajjeb, qed jgħid li meta persuna taraf li qed tagħmel id-dnub u issa għandek bżonn salvatur, allura hemmhekk tibda sseħħ il-weda tas-salvazzjoni. Il-mument li tinduna li inti għamilt dnub, il-mument li inti tinduna li għandek bżonn salvatur u tagħti ħajtek il Jexuwa l-Messija, hemmhekk inti issa għaddejt għal-weda li Alla għamel ma' Abram. Dik hija l-weda li Alla għamel ma' Abram. Kull min jemmen li għandu bżonn salvatur u li dak is-salvatur huwa Jexuwa il-Messija isalva. U issa qed timxi wara Jexuwa l-Messija, inti ħatimxi bħalu. U stess għalilna mxu warajja. Jiġifieri huwa importanti li nippruvaw ma niksrux it-Tora, ma niksrux il-liġi tal-Alla għalkemm nafu li dik Jexuwa bis-samina. Imma ma jfissirx illi inti allura ma tippruvax, tajjeb? Allora x'qed jgħid it-tieni parti ta' dan il-vers. Il-weda bis-saħħa tal-fidi f'Jexuwa l-Messija tingħata lil dawk li jemnu. U allura hawn il-punt, aħna ingħatajna il-liġi li aħna qed niksru. Il-kastik għax qed niksru l-liġi hija t-tieni mewta. U Pawlu qed jgħid li din hija raġuni għaliex Alla għamel il-weda tas-salvazzjoni permezz tal-fidi f'Jexuwa l-Messija ma' Abraham. Għaliex? Għax jaf li aħna mhux kapaċi nżommu l-liġi. Jekk tipprova żomm il-liġi tal-Alla għas-salvazzjoni ser tintelef. Jiġifieri iva, ix-xogħol dawk huma x-xogħlijiet legalistiċi, inti hawn min jgħidilna lilna x'intom legalistiċi timxu mal-liġi. Le, legalistiku jekk timxi mal-liġi biex minn għalik is-salva. Inti timxi mal-liġi tal-Alla, iżżomm il-liġi tal-Alla għaliex tkun obbedjenti lejh, għaliex missielek fis-sema qed jgħidlek ibni, ara li jiena biss inkun Alla tiegħek Alla waħed biss ikollok u tittobdih. U qed jgħidlek tagħmel xi idoli u la tisraqx u la tikdibx u la tqarraqx bil-mara u r-raġel tiegħek u la tidajx u inti tobdih. U l-istess qed jgħidlek weġġaħ l-ommok u l-missierek u ftakar biex iżżomm il-jum tas-Sibt Qaddis u inti tobdih. Daqshekk sempliċi u daqshekk faċli. Imma jekk tipprova tagħmel hekk biex minn għalik tikseb is-salvazzjoni, allura inti żbaljat. U din hija l-istampa li Pawlu qiegħed ipenġilna. X'inhi t-Tora? It-Tora qiegħda hemm biex turina x'jistenna minna Alla. Dak li Alla qed jistenna minna, x'għandna nagħmlu u x'm'għandniex nagħmlu. Dik hija t-Tora. Araw li tagħmlu hekk u araw li dawn ma tagħmluhomx. U aħna rridu nimxu ma' dawk. U l-koll nafu li dak li għandna nagħmlu ma nagħmluhx bħal Pawlu u dak li mhux suppost nagħmlu nagħmluh. U għalhekk għandna bżonn is-Salvatur. It-Tora għalhekk qiegħda hemm biex turini li aħna l-koll midinbin u ser immutu darba l-dejjem. Mela, il-problema hawnhekk hija aħna u mhux il-liġi. Aħna l-problema x'niksu l-liġi. Imma Alla fil-grazzja ħanina tiegħu oġbu li allura jtina issa wkoll Salvatur. Illa li x'għandna bżonnu. Illa li x'mingħajru ma nistgħux ngħaddu għas-salvazzjoni.
għal-ħajja ta' dejjem, għall-eternità, ma nistgħux nirtu is-saltna tal-Alla. Ejja ħankomplu vers 23. Qabel ma ġiet il-fidi, aħna konna miżmumin, priġunieri taħt il-ħarsin tal-liġi, sa ma tiġi l-fidi li kellha tkun irrevelata. U allura qed jgħidilna hawnhekk Pawlu li sakemm aħna nirrealizzaw li għandna bżonn Salvatur, aħna neqpaw il-sira ta' dnub. Min ma jażilx il-Jexuwa bħala s-sit u s-Salvatur tiegħu huwa l-sir ta' dnub. Għaliex? Għax se jipprova jagħmel dak kollu possibbli biex isalva. Għaliex ħafna ma tiġu biex imutu jkunu ndannati. Għaliex ma jemnux f'Jexuwa l-Messija. Imma mbagħad jirrealizzaw li dak kollu li jagħmlu ma jiswa xejn. Billi toqgħod tuħu l-bukketti quddiem l-istatwi tal-fjuri, billi toqgħod tixel ix-xemat quddiem l-istatwi, billi toqgħod titla' tisfen fuq il-pulptu f'jum San Valentinu b'daqshekk m'intix ħadd terbaħ is-saltna tal-ġenna, m'intix ħadd tgħaddi għall-eternità, m'intix ħadd tidħol fis-saltna tal-Alla. Qed jgħidilna li sakemm nirrealizzaw li għandna bżonn mis-Salvatur aħna ma nistgħux insalvaw. Tagħmlux l-iżbal li ħafna jagħmlu meta jaqraw dan il-vers bit-tiegħi ta'. Għaliex Pawlu hawnhekk mhux qed jgħid li fl-Antik Testament qabel ma Jexuwa mitalina in-nies kienu salvati għax sammew it-Torah ta'. Mhux qed jgħid hekk ta' Pawlu hawnhekk, ara ma taħsbux li dan huwa id-diskors ta' Pawlu. Hawnhekk dak li qed jgħid Pawlu huwa illi sakemm ma jkollokx ir-relazzjoni meħtieġa ma' Jexuwa ma' Kristu is-Salvatur inseb tmut għal-dejjem. Għaliex? Għax qed tikser it-Tora. Il-mument li Adam u Ewa waqgħu fid-dnub u Alla beda il-pjan tas-salvazzjoni tiegħu Adam u Ewa minn Adam u Ewa il-qudiem dejjem ridu jemmnu li Alla se jibgħat Salvatur biex setgħu ikunu salvati. Tajjeb? Jekk inti qed iżżomm il-liġijiet tal-bniedem għas-salvazzjoni tiegħek allura inti ser tintilef. Jekk xi ħadd jemmen li jista' jiġi ġustifikat bl-għamil tiegħu ser jinħaraq fi xmara tan-nar. U għalhekk iridu naċċettaw il-Jexuwa il-Messija bħala s-sit u s-Salvatur tagħna ħbib tiegħi. Vers 24. Il-liġi meta kienet tmexxina niskuża ruħi, il-liġi mela kienet tmexxina qisna tfal lejn Kristu biex inkunu ġustifikati permezz tal-fidi. Jerġa' jgħid dan il-vers sempliċi. Sempliċi għalkemm forsi Pawlu jitkellem tqil imma huwa sempliċi biex tispjegah. Il-liġi għedem biex turina li għandna bżonn Salvatur, dak li qed jgħid Pawlu, il-liġi mela kienet tmexxina qisna tfal lejn Kristu. Qed jgħid li l-liġi talla hija l-gwejda ta' kif għandna nemxu, turina u tressaqna lejn it-triq. Għax Jexuwa huwa triq. U l-liġi qedem biex turina it-triq, biex twassalna għal Jexuwa. Imma issa x'wasalt għand Jexuwa ma jfissirx li inti perfett laqqas ta'. Il-fatt li inti wasalt għand Jexuwa issa tkun obbedjenti lejn l-istess liġi li Jexuwa tagħna lejn it-Torah. Vers 25. Issa li l-fidi ġiet ma neħtieġux aktar min imexxina, mela ma jfissirx li ma tobdix il-kelma talla. Anki tgħidha ma tagħmilx sens li tgħid isma' issa temmen fi Kristu inti f'Jexuwa mela m'għandekx għalfejn tobdi l-kelma talla. Għas tagħmel sens? Għaliex? Għax dan jfisser li issa nimxu wara Kristu. U allura bħal Kristu irridu nżommu l-liġi talla. Qed nerġa' nirrepeti ruħi imma dan huwa d-diskors ta' Kristu biex nimxu warajh. U biex nimxu warajh ifisser li noqogħdu attenti kif nimxu. Kristu kien l-uniku wieħed perfett li ma waqax qatt. Imma ma jfissirx li aħna naqgħu allura naqtaw qalbna u ma nżommuhiex. Xorta rridu nagħmlu ħilitna biex nimxu fit-triq tajba, xorta rridu naraw li l-liġi talla aħna nobduha, xorta rridu nażlu. Għax dik hija l-kelma, meta inti ffaċċet bid-dnub inti għandek għażla. Jew ħadd tagħżel li timxi wara dak li qed iġielek tagħmel id-dnub, jew tagħżel li inti timxi wara Jexuwa u ma tagħmilx dak id-dnub. Hija għażla. Jekk inti tagħżel
li taqpa miexi f'dak li qed jgħidlek għamel idnub allura inti issa ksirt it-Tora, ksirt il-liġi u titterġa' tiġi għand Kristu biex jaħfillek. Imma jekk inti timxi wara Kristu u tagħżel li dak id-dnub ma tagħmlux, bil-għarja l-mulej. Għalhekk irridu nżommu għall-kelma tal-Alla. Meta nisbaljaw nafu li hemm Jexua is-Salvatur li jidħol għalina quddiem it-tron. Vers 26. Għax intom u li Alla il-kol kemm intom permezz tal-fidi fi Kristu Jexua il-Messija. Ma jfissirx li kulħadd. Ma jfissirx li kulħadd huwa salvat. Ma jfissirx li kulħadd issa jista' jsejjaħ ibn jew bint Alla. Dan jiddiskrivih fil-vers li jmiss Pawlu. U li Alla huma dawk li jemnu f'Jexua l-Messija u jimxu wara l-kelma tiegħu. Dawk huma li Alla. Araw xejn vers 27 ħbib tiegħi araw kemm ċar. Intom li intom m'għandha fi Kristu ilbistu il-Kristu. U l-koll nafu x'in il-mamudija. Il-mamudija hija li issa il-bniedem l-antik miet dak li kien jikser l-10 kmandamenti issa miet raġa' ma' Kristu persuna ġdida, kreatura ġdida, kreatura li issa ħatimxi wara Kristu u ma tagħmilx id-nubit li kienet qed tagħmel qabel. Dak li qed jgħid f'dan il-vers, jiġifieri qed jgħidilna li meta miet Jexua mdendel mas-siġra aħna mitna miegħu. Meta qam Kristu mill-mewt aħna qomna miegħu. Imma l-istruzzjonijiet tal-Alla għadhom hemm. Ma jfissirx li issa x'inti qomt mill-mewt ma' Jexua tista' tagħmel li trid, tista' tikser il-liġi, tista' ma tobdix il-kmandamenti. It-Tora għadha hemm għalina biex nobduha. Araw x'inhi d-differenza. It-tweġiba il-mewt tneħħiet mit-Tora bħala pena. Dik hija d-differenza. Ma tneħħitx il-liġi, imma tneħħiet il-mewt bħala pena. Imma inti jekk teqpa' tikser il-liġi, m'għandekx fidi f'Jexua, inti fl-aħħar ħadd ingħata l-mewt. Dik li tneħħiet, dik li ħa Kristu fuq dak il-kastig. Imma x'Kristu ħa l-kastig ma jfissirx li issa l-liġi m'għadix hemm. Kristu ħa l-kastig fuq għalina u meta miet aħna l-koll mitna miegħu. U dak huwa l-punt li ħafna jitilfu. Jgħidilu maħniex taħt it-Tora, m'għandniex għalfejn nżommuha, m'hemmx għalfejn aktar nobdu għaleh. Dak li qed jgħid Pawlu huwa li issa ma għadniex taħt il-liġi tal-mewt. Hemm differenza. Ma għadniex taħt il-liġi tal-mewt ma jfissirx li ma tobdix il-liġi tal-Alla. Huma żewġ affarijiet differenti. M'għadniex aktar taħt l-awtorità tat-Tora. Dak li qed jgħid Pawlu, ġifieri meta nidimmu u mbagħad nindmu tas-sew, inkunu maħfura. U allura ma nesperjenzawx il-mewt ta' dejjem. Vers 27 qed jgħid intom ilbistu lill-Kristu, il-Messija, jiġifieri issa ħlejqa ġdida, kreatura ġdida, jekk inti lbist il-Kristu, ma tistax ma timxix wara l-liġi tal-Alla. Vers 28. Issa ma hemmx iżjed Ludi u lanqas Grik, ma hemmx il-Sir u lanqas Ħieles, ma hemmx raġel u lanqas mara, għax intom il-kol ħaġa waħda f'Jexua il-Messija. X'qed jgħid Pawlu hawnhekk? Hawnhekk ħafna ukoll anke ġieli jifhmuh ħażin, jew għax jifhmuh ħażin jinterpretaw ħażin jew għax jifhmuh ħażin, jew inkella fid-dinja tal-lum għax ħafna hekk jaqbillhom. Pereżempju hawnhekk Pawlu mhux qed jgħid li issa ma hemm aktar sess maskili u m'hemmx aktar femminili. Ma ninsewx illi Alla ħalaqhom raġel u mara, u raġel u mara għadna sal-lum. Dawk huma l-uniku żewġ genders li jeżistu, raġel u mara, hekk ħalaqhom Alla. Issa mhux qed jgħid li dawk m'għadhomx jeżistu Pawlu. Pawlu qed jgħid li issa il-bxara tajba tas-salvazzjoni hija miftuħa għal kulħadd. Issa m'għadix aktar għall-Lud, ma tagħmilx differenza qed jgħid Alla jekk intix Ludi jew Grik,
tista' ssalva. Ma tagħmilx differenza jekk inti raġel jew mara, tista' ssalva. M'hemmx differenza jekk inti tix sinjur jew fqir, tista' issalva. Dak li qed jgħid dan il-vers qed jgħid illi mhux biss għal dak il-poplu li huwa ċirkonċiż fil-ġisem, le, qed jgħid imma għal kull min għandu l-fidi u l-fiduċja f'Jexua il-Messija. Din hija l-aħbar it-tajba li Alla għadda lill-Abraham. Forsi xi darba nagħmilha sensiela ta' programmi il-Vanġelu skont Abraham. Iva, x'Alla l-Vanġelu taħ l-Abraham. Ħafna jaħsbu l-Vanġelu beda minn Mattew u Mark u Luqa u Ġwanni. Prattikalment daw kienu qed jiktbu fuq Jexua il-Messija li huwa s-Sejtu s-Salvatur tagħna u kienu qed jitkellmu fil-fatt jiktbu fuq il-weda li Alla għamel ma' Abraham. Dik il-weda ta' salvazzjoni, tajjeb. Imma bħal Abraham għatanna bżonn inkunu ubbidjenti għall-istruzzjonijiet tal-ħabib tiegħi. Ejja ngħaddu għall-aħħar vers f'dan il-kapitlu. L-aħħar vers f'dan il-kapitlu jgħidilna nekkara. Imma jekk intom ta' Kristu, intom ukoll nisel Abraham. Werriet skont il-weda u hawnhekk allura qed jerġa' jenfasizza l-punt li jekk aħna nemmnu fi Kristu bħala il-Messija, allura nirtu il-weda li Alla għamel ma' Abraham. Dan hu dak li qed jgħid bħalissa f'din l-ittra kapitlu 3. Qed jgħidilna li jekk aħna bħal Abraham nemmnu li għandna bżonn Salvatur, f'dak il-każ għandna bżonn li Jexua il-Messija, allura bħal Abraham aħna insalvaw. Imma qed jgħid ukoll li bħal Abraham aħna rridu neqgħu nimxu wara l-kelma tal-Alla. Irridu neqgħu fidili lejn il-kelma tal-Alla. Irridu neqgħu nobdu il-kelma tal-Alla. Ma jfissirx li issa x'temmen f'Jexua il-Messija, allura issa tista' tagħmel li trid u tista' tikser il-kmandamenti. Ma jkun qatt qed jgħid anzi Pawlu. Ma jkun qatt. Allum ser nifqu f'dan il-programm issa ħanidħlu għal kapitlu 4, kapitlu interessanti ħafna illi diġà għaddejtu anke mal-komunità tagħna Malta Messjanika u nista' ngħidilkom illi fih revelazzjonijiet interessanti. Anqas mal-komunità għadni ma wasalt fl-aħħar ta' din il-kapitlu hemm ħafna affarijiet aktar x'nistudjaw ġodda u anke ta' sorpriża għal min jemmen ċertu twemmin mill-Knisja ħansejħilha kien moderna Amerikana. U naraw kif l-Apostlu Pawlu fil-fatt qed jgħid kontra dak il-ħafna tagħlim u anke nikwotaw il-Kristu biex minsaħħu dak li nkunu qed ngħidu, imma dana kollu issa nagħmluhom fil-programmi li ġejjin. Illum qed nitkellmu dan il-programm 21 ta' Marzu, 5 ta' April ġejja il-festa ta' l-Għid il-Kbir, aħna ta' Malta Messjanika nimxu mal-kelma tal-Alla, mal-liġi tal-Alla u fil-5 ta' April illi f'dan il-każ allura jaħbad l-14 tal-ewwel xahar illa lix illum ukoll 21 ta' Marzu jinserta qamar ġdid u l-kelma tal-Alla tgħidilna biex bħallum niltaqgħu flimkien bħala komunità u nagħmlu sezzjoni ta' talb. Illum huwa l-ewwel tax-xahar għall-kelma tal-Alla fil-fatt huwa il-bidu tas-sena llum l-ewwel jum tas-sena u fl-14 ta' dan ix-xahar f'dak il-każ jiġi il-5 ta' April, aħna ta' Malta Messjanika ħankunu qegħdin niċċelebraw l-ikla ta' l-Għid il-Kbir. Dawn huma affarijiet interessanti u affarijiet importanti li nagħmlu illa li xejnuna nifhmu il-pjan ta' salvazzjoni, jgħalmuna narfu aktar il-karattru tal-Alla u jgħinuna nersqu aktar lejn Jexua il-Messija x'narfu nirrealizzaw x'għamel għalina Jexua il-Messija imdendel mal-ewda. Permettilkom fil-programm li jmiss ħanibdew kapitlu 4. Sakemm narakom għal programm ieħor fisem sħabi ta' Malta Messjanika insellmilkom.